Minkejja l-iskandli numerużi u minkejja l-każi li hemm pendenti fil-qorti, Robert Abela spiċċa ċeda għal predeċessur tiegħu u dan ħoloq paniku sħiħ fil-Partit Laburista kif ammetta Joseph Muscat innifsu. Dan l-affarijiet kollha daħlu fil-konsiderazzjoni fl-aħħar 24 sija xinħolo nara panik mingħajr ma kontx nistenni ngħidlek il-verità. Net News jista' jikkonferma li l-paniku infiltra sew fil-kurituri taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista tant illi pubblikament anke l-kap eżekuttiv tal-Labour wera dan b'mod mill-aktar evidenti meta din il-ġimgħa kien mistoqsi mit-Times għar-reazzjoni tiegħu fejn der ċar li mhu entużjażmat xejn għar-ritorn ta' Joseph Muscat fil-Partit Laburista. Min segwa l-ħsibijiet tiegħi kemm ili involut fil-politika għandu jassumi x'naħseb. Fl-2019 fl-eqqel tal-kriżi politika, is-CEO tal-Labour kien qal ċaru tonti li l-partit għandu iwarrab lil kriminali. Intant bħad deputat Laburista Rendolf De Battista kien hemm oħrajn illi ma kinux ċari fit-tweġibiet tagħhom meta ġew affaċċjati mill-ġurnalisti barra l-Parlament, buħud mill-Ministri insistu illi qabel jeħtieġ issir diskussjoni. Naħseb li jkun għaqli li kikun iddiskutu l-affarijiet u naħseb noħorġu bħala vuċi waħda. Jiena nemmen fid-demokrazija jivvotaw in-nies. Un deċiżjoni tal-persuna konċernata f'dak każ Dr. Joseph Muscat u anke l-istrutturi tal-partit. Opinjoni tiegħi li jiena parti minn partit meta tkun parti minn istituzzjoni u l-istituzzjoni tieħu d-deċiżjonijiet opportuni, mhux waħdi. B'kuntrast hemm ħafna oħrajn li kellhom imbaxxu rashom mal-klikka ta' Joseph Muscat tant li qed jgħidu li l-kandidatura tiegħu hija aħbar pożittiva. Jiddeċidi li joħroġ. Ovvjament aħna nieħdu l-aħbar bħala aħbar pożittiva, imma id-deċiżjoni u l-għażla hija fidejn Joseph Muscat. Kien Prim Ministru li ta' ħafna lil pajjiżna, naħseb il-Partit Laburista għad għandu ħafna għaliex li grazzi Joseph Muscat. M'għandix problema li jerġa' lura. Grazzi. Fl-aħħar jiem anke Xavier Balzan kiteb dwar dawn l-iżvilupp inkwetanti u stqarr li ritorn ta' Joseph Muscat fix-xena fetaħ bib perikolus, bib li ċertament idajjef il-kredibilità ta' Robert Abela u la darba Muscat verament jikkandida l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew ikun sinjal ċar illi l-amministrazzjoni ta' Abela tkun fallit.